Il-proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg għal reviżjoni fil-mod kif inhu kompost il-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-ħajja pubblika hi interessanti u ġib aktar ġustizzja fil-waqt li ssaħħaħ ir-rwol tal-Kumitat. Hekk qal il-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal tiegħu hekk kif taħarsa fid-dettall lejn din il-proposta li tajt li ż-żewġ naħat tal-Kamra għandhom jażlu membru parlamentari kull wieħed fil-waqt li 3 persuni oħrajn għandhom jintażlu minn barra l-Kamra tar-Rappreżentanti iżda biqbil ta' 2/3 tad-deputati. U mbagħad wieħed minn dawn it-tlieta għandu jintażel bħala chairman. Il-ġurnal qal li kif inhi s-sitwazzjoni bħalissa jekk membru parlamentari jinstab ħati bi ksur ta' etika, id-deputati fil-kumitat mill-istess partit se jappoġġjawh fil-waqt li tal-partit liħor se jkunu kontrih. Bid-deċiżjoni finali tispiċċa f'idejn l-Speaker li juża il-casting vote. Skont il-ġurnal dan wassal biex l-Speaker attwali Anġlu Farrugia qed jispiċċa gwardjan li jaħdem favur il-Gvern. Iżda dan m'għandux isir għaliex il-Kumitat m'għandux ikun hemm biex il-politiċi jipproteġu lilhom infushom. Bħal fil-każ ta' Rosjen Kutajjar fejn il-Kumitat qabel li d-deputat Laburista kisret l-etika għalkemm l-azzjoni li tieħdet fil-konfront tagħha tibqa' meqjusa bħala waħda dgħajfa. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tajt ukoll li l-Kummissarju tal-Standards u l-Kumitat Parlamentari għandu jkollhom il-poteri wkoll fuq ex-membri parlamentari. Bil-ġurnal jgħid li anke din hi idea tajba. Iżda minkejja li l-kap tal-Partit Nazzjonalista saħansitra ppreżenta Private Members Bill bil-proposti tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela s'issa għadu mingħajr reazzjoni. Bil-ġurnal jappellalu biex jappoġġja dan l-abbozz.